Fil-ġimgħat li ġejjin se jibda studju li permezz tiegħu siti storiċi madwar il-Kosta Maltija se jkunu qed jingħaqdu flimkien u jsiru aktar aċċessibbli għall pubbliku. Il-proġett bl-isem ta' 3T qed jitħaddem mill-Awtorità tal-Ippjanar bħala parti mill-iskema Interreg Europe. Il-proġett se jkun qed jara kif dawn is-siti storiċi jingħaqdu permezz ta' mod nadif ta' trasport bħal b'karozzi elettriċi, trekking, żwiemel jew b'segways. It-team manager ta' dan il-proġett, Jonathan Borch, qal ma' One News li dan mistenni jsir permezz ta' proċess ta' konsultazzjoni. L-idea li jsiru iktar aċċessibbli permezz ta' green transport u b'dak il-mod meta inti tagħmilhom iktar aċċessibbli daw ħajkunu iktar valorizzati, jistgħu jarawhom iktar nies, jesperjenzawhom iktar nies u hekk nkunu qegħdin nagħtu ħajja ġdida għal daw il-postijiet, qed intejbu l-prodott kulturali u turistiku tal-pajjiż. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal kif il-programm Interreg Europe jilaqqa entitajiet Ewropej flimkien biex jaħdmu flimkien u jaqsmu l-aqwa prattiċi. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia spjega li sa issa diġà benefikaw 14 entità Maltija li tul is-snin intażlu biex jaħdmu ma' entitajiet Ewropej fuq qatt ta' proġetti. Din is-sena, appart il-proġett 3T tal-Awtorità tal-Ippjanar se jibbenefikaw ukoll l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi għal proġett Winpol u l-Aġenzija għall-Ilma u l-Enerġija għal proġett Aquares. Iż-żewġ proġetti se jiffukaw fuq ħolqien ta' politika nazzjonali ġdida fejn jitlu l-immaniġġjar tal-iskart u tal-ilma rispettivament. Dr. Farrugia qal li l-parteċipazzjoni fi proġetti bħal dawn huwa importanti ħafna minħabba li jitqasmu l-aqwa idejat bejn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Illum pereżempju ċelebrajna is-suċċess ta' 4 parteċipanti, il-Planning Authority, l-Environment and Resources Authority u oħrajn, il-Water and Energy Agency. Dawn kollha qed jippruvaw iġibu lejn Malta prattiċi mill-aqwa li jintużaw pajjiżi oħra, il mbagħad they feed into our national policy. Il-proġett Interreg Europe qed jagħti l-opportunità lill entitajiet Maltin jaħdmu ma' oħrajn Ewropej fuq qatt ta' proġetti. Is-Segretarju Parlamentari ħeġġeġ lill-entitajiet Maltin biex japplikaw għar-raba' skema tal-proġett fejn din is-sena l-Unjoni Ewropea qed talloka 74 miljun għall-entitajiet li jissottomettu l-applikazzjonijiet biex jaħdmu dwar proġett ma' entitajiet barranin.